Il-podcast huwa evanġeliku. Xi tfisser din il-kelma? L-Evanġelju huwa ħanidok il-fus tal-rivelazzjoni kollha tagħna. L-Evanġelju dwar Sidna Ġesu Kristu. Ġifi kif Alla iħabbibna miegħu permezz ta' ibnu stess. Aħna xogħolna huwa illi bl-għajnuna Alla ngħidu x'tgħallem l-Iskrittura, niftħuha u nispjegaw mill-aħjar li nistgħu, imma dejjem niċċaraw x'hemm. So la Skriptura fisser twemmin tagħna u l-prattika tagħna neħduha bil-Iskrittura, l-Iskrittura kollha u xejn fl-Iskrittura. Nemmnu illi l-fidi tagħna tkun awtentika u toġob il-Alla meta hija l-responsorjal tagħna għar-rivelazzjoni tiegħu. Alla kellimna jien kif ħawieġeb billi nilqa' u nemmen kull ma qal mhux nagħżel li jogħġobni, nemmen kull ma qal u nfittex li nsarfu f'ħajja qaddisa u ġusta quddiem.